Bost organizzazzjonijiet u individwi naqdu flimkien biex nedew il-kampanja paga minima diċenti bilan li tiżdied il-paga minima. Huma qed jipproponu li l-paga minima għandha tiżdied bi 3.5% għal 3 snin konsekuttivi minn barra żieda tal-għoli tal-ħajja. Charles Micheli, wieħed mill-protagonisti ta' din il-kampanja, għalinna kif iddeċidew li jiffurmaw din il-kampanja. Illum li il-Prim Ministru tistiedem li kun hemm diskussjoni fuq il-paga minima, aħna ċettina l-istedina tiegħu u nittamaw li kun hemm diskussjoni sana, nittamaw li kulħadd jipparteċipa fiha. Huwa jgħid li din il-kampanja imissa ilha li bdiet għaliex il-kwistjoni tal-paga minima ilha ġejja snin. Jiena personalment naħseb li misna nidrejnija 4 snin ilu meta il-Caritas ħarġet l-ewwel rapport fit-2012 għax kienet qed tipproponi l-istess ħaġa u ftit jew ħarġu l-istess riżultati li n-nies mhumiex ilaħqu mal-ħajja bil-paga minima. Micheli jgħid li huma bbażaw din il-proposta fuq ir-rapport tal-Caritas li jgħid li l-paga minima hija waħda baxxa biex il-familji jixtru l-bżonnijiet tagħhom. Madankollu huwa jgħid li l-baġit ta' din is-sena diġà wera sinjali ċari ta' solidarjetà u għajnuna żgħir u l-pensjonanti. Madankollu għad fadal iżjed xi jsir. Aħna nħossu li dan huwa pass tajjeb ħafna li l-gvern ta' iżjeda, però finalment naħseb il-ġustizja soċjali titlob li min qiegħed iħaddem in-nies itihom paga xierqa. Ma naħsibx li għandu ikun il-gvern li jissussidja il-pagi. Ovvjament se kemm tiżdied il-paga minima aħna nilqgħuha. Din il-kampanja ser tkun qed tiżvolġi f'diversi attivitajiet ta' informazzjoni, diskussjonijiet, laqgħat u inizjattivi oħra.